Il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana saħaq li d-dejn ta' pajjiżna kompla jinżel frotti tkabbir ekonomiku b'saħħtu li kompla jesperjenza pajjiżna. Fil-Parlament fil-ħin tal-mistoqsijiet il-Ministru Caruana spjega kif il-Gvern kompla iżomm mal-miri u d-dejn huwa ta' 53% bi proporzjon mal-prodott domestiku gross. Intqal kif id-dejn ta' pajjiżna huwa ferm inqas minn 60% li huwa il-massimu stipulat mit-Trattat ta' Maastricht. Dan propju u attribwita l fatt li tkabbir ekonomiku ta' dan il-pajjiż għas-sena l-oħra kien wieħed sostanzjali nominalment ta' 13% u allura bħala persentaġġ dan en drastikament sabiex id-dejn bħala pis proporzjon tal-prodott gross domestiku ikun niżel sostanzjalment. L-istatistika tal-Eurostat turi wkoll id-dejn tal-pajjiż is-sena l-oħra u aħjar mitbassir li kien għamel il-Gvern fil-budget li kien ta' kważi 57%. Fiż-żona euro, id-dejn kien ta' 91.6% tal-prodott domestiku gross fil-waqt li fl-Unjoni Ewropea kien ta' 84%. L-istatistika uffiċjali turi wkoll li dħul tal-Gvern matul l-2022 kien tajjeb minkejja il-kriżi internazzjonali filwaqt li n-nefqa tal-Gvern baqgħet waħda ikkontrollata. Dan kien possibbli għax permezz tal-miżuri ta' appoġġ li l-Gvern Malti baqa' jieħu favur il-familji u n-negozji u l infosthom is-sussidi fuq il-prezzijiet tal-enerġija u tal-fuels l-ekonomija komplet tikber brata b'saħħitha. Fil-fatt dan irrimarka lih anke fil-Parlament fis-seduta ta' tnejn filgħaxija il-Ministru Clyde Caruana taħt l-aħħar Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lorenz Gonzi fi kriżi internazzjonali ferm iżgħar minn dik li għaddiet id-dinja illum wara pandemija u bi gwerra fl-Ukrajna. Id-dejn tal-Gvern kien sploda għal aktar minn 70% tal-prodott domestiku gross. Illum huwa kważi 17% inqas minn dak iż-żmien. Irrid infakkar allura illi meta tħallna fil-Gvern dan il-pajjiż kellu dejn il-pis tiegħu kien ftit anqas minn ta' 70%, illum il-ġurnata ħriġna minn pandemija kif ukoll il-pajjiż, il-Gvern qed jagħmel dak kollu possibbli sabiex jilqa' l-impatt tal-elettriku u tal-fuels jiġifieri l-enerġija u minkejja dan kollu il-pis tad-dejn a proporzjon tal-prodott gross domestiku huwa ta' 53%. Intant dan l-iżvilupp marbut ma' tnaqqis tad-dejn ġie wara rapport pożittiv tal-Fond Monetarju Internazzjonali li wara kif din is-sena u s-sena d-dieħla l-ekonomija Maltija hija t-tieni l-aktar li se tikber fl-Unjoni Ewropea u pajjiżna se jibqa' jkollu l-inqas rata ta' qatt. Dan apparti li l-Aġenzija tal-Klassifikazzjoni tal-Kreditu DBRS tat Rating A għall-ekonomija Maltija.